Fil-lejl tal-milietu li lieli ta' qabilha, is-soċjetà tal-Mużew torganizza dimostrazzjoni ta' Ġesu Bambin fl-irħula kollha ta' Malta u Għawdex. San Ġorġ Preka beda din id-drawwa fl-1920 ġewwa l-Ħamrun, meta flimkien mas-soċi tal-Mużew tal-Ħamrun, flimkien mat-tfal tal-qasam, organizzaw dimostrazzjoni fil-lejl tal-miliet bil-Bambin bil-għan li tinxteret id-devozzjoni lejn il-misteru tal-inkarnazzjoni. Iżda peress li lejliet il-miliet ħabat il-ħadd, il-koppin ħasbu jorganizzaw din id-dimostrazzjoni fil-ħodu. Fid-9:30 ta' fil-ħodu, il-membri tal-mużew animaw qudiesa fil-Knisja Parrokjali ta' San Leonardo ta' Ħalkirkop u wara ħarġet id-dimostrazzjoni b'Ġesu Bambin illi għalija attendiet folla numeruża. Fuq quddiem imxiet tabella bil-kliem liben Alla sar bniedem u waslet li tfal koppin mal-ġenituri tul iċ-ċentru tar-raħal sal-qasam tal-mużew. Iktar tard Net News żar il-Knisja Parrokjali l-Antika ta' San Ġiljan magħrufa bħala l-Knisja tal-Absi biex jara l-aħħar tħejjijiet tas-sagristana tal-Knisja għal funzjoni tal-lejl tal-miliet li tibda fid-9 tal-lejla. Chris Mikallef, Niki Papagiorgopoulos u Ellen Bonello mill-laqda dilettanti Knisja tal-Absi ilhom għal dawn l-aħħar xhur iħejju l-Knisja bl-aħjar mod possibbli għall-miġja ta' Ġesu Bambin. Huma spjegawlna kif il-Knisja tiġi mnatfa kollha sabiex imbagħad jibda tila d-Damask jinħarġu l-anġli u jieħu postu l-armar tal-Knisja għall-miliet. Mad-dawra tal-Knisja notajna qatt ta' xeni ta' nattività armati bħal presepju fil-bib il-kbir tal-Knisja maħdum minn Alfred Mikallef, pasturi tal-ġablu ta' Karnborġ, u kwadru ta' nattività ta' Ġesu b'Sant'Anna u San Ġwakin armat fuq l-artal ta' San Giuseppe. Dan il-kwadru xogħol ta' pittur mhux magħruf tas-seklu 17 ilu ma jintrama 10 snin fil-Knisja għall-miliet. Għajnejnk fil-Knisja iżda mill-ewwel jaħduk fuq stilla armata fuq l-artal maġġur li bir-raġġi tagħha jwasluk għal dak armat fuqu. Fost l-apparat liturġiku armat hemm il-gandlieri tal-festi sekondarji fuq il-prima tas-sekonda, vent artal sekonda u Bambin tal-Eċċe restawrat minn Chris Mikallef u armat taħt mant ta' drab Canvazzo d'Oro meħjut minn Antonia Tanti.